Fl-ewwel żjara tiegħu barra minn Malta minn mindu reġa' ġie kkonfermat bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech għażel li jitkellem kontra pajjiżu stess. F'Rotterdam l-Olanda huwa prova joskura isem Malta billi allega li s-saltna ta' dritt f'pajjiżna qed titmermer. Bernard Grech kienet jindirizza l-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew, Partit ċentru-lemini Ewropew li l-Partit Nazzjonalista huwa membru tiegħu. Skont dak li qal Bernard Grech lill-Partit Popolari Ewropew, dak li qed jiġri f'Malta huwa ta' teddida għall-Unjoni Ewropea. In the smallest member state, institutional failings mount a real threat to the well-being of the European Union. Qudiem il-fatt li fl-investigazzjonijiet dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, l-awtoritajiet Maltin komplew mexxin il-qudiem tant li ġiet issentenzjata persuna l-ħabs fuq l-involviment tagħha fil-qtil u tressqu aktar persuni akkużati fost l-oħrajn li fornew il-bomba. Bernard Grech derlu li barra minn Malta kellu jattakka lil pajjiżna u jgħid li għadna ma tajniex każ tal-omiċidju brutali illi seħħ. May we be swift in learning from a brutal lesson that our government in Malta has unfortunately yet to heed, that of the assassination of Daphne Caruana Galizia. Id-diskors ta' Bernard Grech barra minn Malta sar ftit jiem wara laqat li delegazzjoni tal-Kumitat tal-Parlament Ewropew għal libertajiet ċivili, ġustizzja u l-intern kellha f'Malta. Filwaqt li kritika xi aspetti dan il-Kumitat innota l-bosta riformi li saru f'Malta favur it-tisħiħ fis-saltna ta' dritt u l-governanza tajba. Fost l-oħrajn dan il-Kumitat tal-Parlament Ewropew faħħar l-operat tal-Financial Intelligence Analysis Unit, l-FIAU, kif din it-taqsima ġiet imamra b'liżjed riżorsi li qed iħallu l-frott fil-prosekuzzjoni ta' każijiet dwar kriminalità finanzjarja. Dan apparti li f'dawn l-aħħar jiem rapport tal-Grupp ta' Pajjiżi kontra l-Korruzzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa magħruf bħala l-Greco innota kif Malta wetqet jew wettaq il-biċċa l-kbira ta' rakkomandazzjonijiet favur it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt. Barra minn dan fittra li ġiet żvelata mill-midja, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kitbet lill-Prim Ministru Malti Robert Abela u faħret ir-riformi li qed isiru f'pajjiżna. Hija rikonoxxiet li ħafna mill-konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia ġew jew qed jiġu indirizzati. Meta kien l-Olanda l-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew, Bernard Grech kellu laqgħa wkoll ma' Manfred Weber, il-President tal-Partit Popolari Ewropew. Grech sejjaħ lil Weber dak li ħal il Simon Busuttil bħala assistent tiegħu bħala ħabib ta' Malta. L-istess Simon Busuttil li fl-aħħar jiem ta' palata lil Bernard Grech wara li ġie konfermat kap u ddikjara li l-Partit Laburista huwa l-problema f'Malta kien fil-laqgħa bejn Grech u Weber. Preżenti kien hemm ukoll David Casa.